Fiċ-ċeremonja ingħataw il-warrant 24 per ġdid li issa se jibdew il-ħidma uffiċjali tagħhom f'din il-professjoni. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia. Hawnhekk huwa għadda il-messaġġ li b'xogħolhom u l-kreattività tagħhom se jkunu il-periti tal-kwalità tal-ħajja. Is-Segretarju Parlamentari Farrugia fisser kif l-irwol ta' perit mhux sempliċiment professjoni iżda hi vokazzjoni li trid tara lil Malta ta' għada isbaħ minn dik tal-lum. Huwa appella biex il-periti il-ġodda sabiex ikunu ambizzjużi, innovattivi u fuq kollox ta' ispirazzjoni f'ħidmietom. Min-naħa tiegħu iċ-chairperson tal-Bord tal-Warrants tal-Periti, l-Avukat Frank Psajla, appella sabiex dawn il-periti il-ġodda ifittxu li jħolqu strutturi siguri, sbieħ u li jtejbu il-kwalità tan-nies u tal-pajjiż.